Sena wara li beda l-proġett pilota tal-Live-in Carers, l-applikazzjonijiet biex anzjani jkollhom Live-in Carer qabżu l-200, bl-ispiża allokata kienet ta' €1,000,000. Dwar dan tkellimna ma' Patrick Vella, direttura l-anzjanità u l-kura fil-komunità, li sostna li peress li dan kien proġett pilota, issa saru numru ta' tibdiliet biex jirriflettu l-eżiġenzi tal-anzjani u tal-carers. Ħaġa drastika li saret anke li bdilna l-isem biex jirrifletti s-servizz vera. Fil-fatt illum il-ġurnata tnejdu s-servizz tal-carer at home. Għalfej, għax kien hemm ħafna nies li qed jaħsbu li bħala servizz huwa li timpjega carer biex tgħix miegħek u tieħu ħsiebek. Mentri fil-fatt is-servizz propju huwa li jkollok il-carer li tista' tieħu ħsiebek anke ċertu ħin tal-ġurnata, ġifieri m'hemmx għalfejn tkun qed tgħix miegħek 24 hour per day. Bħalissa madwar 60 persuna li qed jibbenefikaw u jieħdu dan is-servizz permezz ta' carer kwalifikata, filwaqt li hemm madwar 20 applikazzjoni oħra li fadal biss il-kuntatt tal-carer biex imbagħad jibda s-servizz. Vella sostna li hemm regoli ċari li għandhom ikunu osservati. Imbagħad ikollok nies li ġa għandhom carer impjegata però l-carer forsi mhix kwalifikata. Jew qatt irid tsibu l-carer. Ovvjament dawk hemm database ta' carers li huma interessati li jaħdmu, però ovvjament imbagħad irid ikun hemm l-agreement bejn l-anzjan jew il-familja tiegħu u l-carer li ħadd tkun impjegata. L-ikbar sfida f'dan il-proġett hija nuqqas ta' carers disponibbli u dan primarjament għax is-settur qed jikber. Minna l-oħra, il-Gvern indirizza waħda mill-isfidi ewlenin, l-ispiża, fejn minn 4,500 is-sussidju tela għal €5,200 fis-sena. L-applikazzjoni għal dan is-servizz tista' ssir minn persuni li għandhom iktar minn 60 sena. Il-Ministeru mbagħad jagħmel assessjar ta' kull applikazzjoni b'mod dettaljat biex ikun ċert li l-fondi ntużaw b'mod għaqli u ma jkunx hemm abbużi. Bħala dipartiment naċċettaw kull application, però imbagħad l-application wara jkun hemm l-assessment. Assessment minn team ta' professjonisti li jaħdmu fil-komunità huma well-versed mal-bżonnijiet tal-anzjani. Allura dan nies imorru jassessjaw l-anzjan, jassessjaw l-ambjent tal-familja, social support li jkollu, u abbażi dak l-assessment jingħata s-servizz jew le. Il-Ministeru qed ikunu proattivi wkoll għaliex meta ma jkunux kwalifikati għal dan is-servizz, l-anzjani jkunu referuti għal servizzi oħrajn li jgħoddu għalihom.